Appell qawwi lill-Gvern biex itejjeb il-liġi dwar sewqan taħt l-influwenza ta' droga, speċjalment meta din titħallat mal-alkoħol. Huwa dan il-messaġġ ċar tat-tobba li qed jitkellmu dwar is-sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna. Doctors for Road Safety jemmnu li l-kummerċjalizzazzjoni u żieda fid-disponibilità tal-kannabis x'aktarx se twassal għal żieda fl-inċidenti ta' traffiku u l-imwiet dan għaliex il-kannabis tirriżulta f'nuqqas ta' konċentrazzjoni u serjament tnaqqas il-koordinazzjoni tal-individwu. Fil-fatt, studji xjentifiċi sabu relazzjoni diretta bejn il-livell ta' THC fid-demm u l-abilità biex persuna issuq b'mod adekwat. Is-sewqan taħt l-influwenza tal-kannabis huwa xi ħaġa komuni. Fil-fatt stħarriġ fl-Istati Uniti li sar bejn l-2013 u l-2014 sab li 12.6% tas-sewwieqa li kienu ttestjati bil-lejl fit-tmiem il-ġimgħa irriżultaw pożittivi għal THC, jiġifieri kellhom traċċi tal-ħaxixa fid-demm. Ir-riċerkaturi li meta wieħed ipejjeb il-ħaxixa u jixrob l-alkoħol b'mod simultanju, il-koordinazzjoni fis-sewqan terġa' tieħu daqqa aktar l-isfel iżda bħalissa fil-liġi ta' Malta ma tissemma ebda żieda fil-pieni jekk persuna tkun taħt l-influwenza tal-alkoħol u sustanza ta' droga. F'istqarrija pubblikata minn Doctors for Road Safety, it-tobba spjegaw kif fil-waqt li n-numru ta' inċidenti ta' traffiku li jkunu kawża ta' konsum ta' alkoħol baqa' wieħed stabbli bejn l-2000 u l-2018 il-perċentwal ta' mwiet fit-toroq ta' persuni taħt l-influwenza tal-kannabis fl-Istati Uniti irdoppja. Doctors for Road Safety spjegaw kif skont il-liġi attwali ta' Malta il-liċenzji tas-sewqan ma jinħarġux lil sewwieqa li huma dipendenti jew jagħmlu użu minn sustanzi ta' droga kien għalhekk li t-tobba staqsew jekk tgħaddi din il-liġi il-kannabis se tibqa' tikkwalifika bħala droga ta' abbuż u min jikkonsma l-kannabis skont din il-liġi se jitħalla jsuq. It-tobba spjegaw ukoll kif s'issa ħadd ma jaf se jkun il-limitu ta' THC li se jitħallew bih is-sewwieqa u lanqas nafu kif dan ser ikun ikkontrollat għaliex it-testijiet li ntużaw f'pajjiżi żviluppati mhumiex aċċessibbli għall-Pulizija ta' Malta.